Dan jippreżenta Informa, aħbarijiet, analiżi, intervisti, kummenti. Il-Ministru għall-Ambjent Francis Zamid-Dimek jippreżenta rapport għar-raba sena tat-tieni leġislatura tal-Gvern. Il-President Ugo Mifsud Bonixi jixed fil-kawża tal-libell li qed jagħmel l-eks Ministru Joe Fenek lil Alfred Sand dwar il-każ ta' Kweros. L-Ispetturi Carmelo Bonello u Paul Bond mitluba jħallsu 1022 lira l-Partit Nazzjonalista għal ħsara li saret fid-Dar Ċentrali waqt ir-rejt ta' Novembru 1986. Ordnat lockout tal-ħaddiema mill-Kalaxlok wara azzjonijiet industrijali mill-General Workers Union. Il-Partit Nazzjonalista jkompli bil-laqat mal-korpi kostitwiti blaqa ta' dialogu ma' CMTU. Joe Kassar jgħid li f'Jannar kien hawn żieda ta' 250 impjieg fis-settur privat. Ser isir f'Malta forum dwar l-industrija. Kif daqqu s-sitta mit-taqsima tal-aħbarijiet ta' Radio 101 jiena Netani Nattard nistenninkom issegwu din it-tieni edizzjoni tal-programm Informa għallum. Il-proġetti ewlenin approvati mill-Awtorità tal-Ippjanar minn meta bdiet tiffunzjona f'Jannar tal-1993 sa Marzu li għadda huma stmati li laħqu investiment ta' 133.5 miljun lira. Dan qalu l-Ministru għall-Ambjent Francis Zamid-Dimek waqt il-preżentazzjoni tar-rapport għar-raba sena tat-tieni leġislatura tal-Gvern. Preżenti għal din il-preżentazzjoni kien hemm ukoll is-segretarji parlamentari Ninu Zammit u Stenli Zammit. Francis Zamid-Dimek kompla jgħid li sal-aħħar ta' din is-sena l-awtorità mistennija tapprova proġetti kbar oħra li jlaħqu investiment ta' kważi 250 miljun lira. Iżda jkompli rapporta fid-dettall Angelita Xiberras. Il-Ministru għall-Ambjent Francis Zamid-Dimek qal li bil-proġetti li huma mistennija li jiġu approvati mill-Awtorità tal-Ippjanar, is-somma ta' investiment fi proġetti kbar ser tkun ta' 383 miljun lira. L-ewwel ta' Jannar 1993 sa l-aħħar ta' Marzu ta' din is-sena, il-proġetti kbar waħedhom xed ngħid ġifieri għal djar jew unitza jew xogħol ta' fejn naf.